In-nies l-ewwel u l-poplu Malti se jibqa' fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħna. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika l-ħadd filgħodu miċ-ċentru Laburista Fraħal Ġdid fejn saħaq li l-gvern li jmexxi għandu twemmin sod dak li f'kull deċiżjoni li jieħu jpoġġi lil persuna fiċ-ċentru u jħares l-għajxien tal-familji u l-pensjonanti. Fl-ewwel attività ta' nhar ta' Ħadd minn mindu l-Partit Laburista rebaħ b'mod storiku l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li għadda, il-Prim Ministru għamel referenza l-importanza li l-ekonomija Maltija tibqa' tikber u rimarka li l-ekonomija soda hija għodda b'saħħitha sabiex il-Gvern jibqa' jgħin lin-nies u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu. L-ekonomija hija dik li hija l-bażi ta' kollox u hija l-għodda li biha nistgħu verament meta niġu biex il-prinċipju tan-nies fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħna nattwawh fil-prattika hija dik li tagħtina l-għodda li bil-miżuri li nagħmlu verament dak il-prinċipju nistgħu nimplementawh. U għannota l-fiduċja konsistenti fil-Gvern u f'pajjiżna li tikollhom investituri f'post toqsma fosthom dak tal-avjazzjoni tas-servizzi finanzjarji u tal-bejħ. Il-Prim Ministru tenna li Gvern Laburista għandu messaġġ konsistenti li waslu kull imkien u f'kull forum dak li n-nies huma l-ewwel. Robert Abela għamel referenza għall-investiment qawwi li l-Gvern qed jagħmel f'dawn iż-żminijiet ta' sfidi internazzjonali kemm fil-familji kif ukoll fin-negozji. Jien nitkellem dwar investiment. Investiment fin-nies u investiment fin-negozji. Xi tfisser? Xi tfisser dal-investiment? Xi jfisser? Ifisser li bis-saħħa tiegħu għandek in-negozji kollha ta' pajjiżna li baqgħu għaddejjin il-qudiem fiduċja daqs qatt qabel. Tfisser ukoll dal-investiment b'saħħtu illi l-konsumatur baqalu l-fiduċja. Il-fiduċja li għax jaf li dal-gvern ma jemminx fl-issikkar taċ-ċinturin, ma jemminx fil-politika ekonomika tal-austerità, allura ħallejna l-konfidenza fil-konsumatur illi imur jixtri l-prodott, juża s-servizzi li jiġu offruti u bekk li ddur ir-rota ekonomika. Il-Prim Ministru saħaq li din is-sena l-Gvern se jkun qed jinvesti aktar minn 470 miljun euro f'għajnuna marbuta mal-enerġija lil familji u n-negozji. Meta kienet isemmi l-budget għas-sena d-dieħla li se jitħabbar fl-24 ta' Ottubru li ġej u qal li l-Gvern diġà impenja ruħu li jinvesti aktar minn 600 miljun euro f'għajnuna marbuta mal-enerġija lil familji u n-negozji. Fuq l-istess tema dik tal-enerġija, Robert Abela għamel referenza wkoll għal kisba tat-tielet deroga minn Malta fil-livell Ewropew, pajjiżna b'reputazzjoni b'saħħitha u kompetenti iżda anke bil-partikolaritajiet tiegħu bħala gżira ġie eżentat minn impatt negattiv fejn jitlu limitazzjonijiet fl-użu tal-elettriku. Il-mexxej Laburista saħaq li l-Gvern irid jibqa' jgħin billi jibqa' kuraġġuż biex jieħu dawk id-deċiżjonijiet li jmexxu l-pajjiż il quddiem. Robert Abela saħaq li l-fiduċja tal-poplu il-Gvern se jkompli jsarrafha f'ħafna xogħol għal l-1000 proposta mwieda issa bdew jieħdu x-xejra ta' 1000 kisba għal pajjiżna. Fuq livell ta' gvern irridu nibqgħu propju nieħdu dak id-deċiżjonijiet illi jekk mhux fuq livell ta' proġetti nazzjonali, jekk hux it-teħid tad-deċiżjonijiet ta' kuljum. Ejja nimbuttaw il-qudiem, ejja nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet, ejja nibqgħu nkunu katalisti tal-bidla, jien l-ewwel wieħed għandi fija ħafna kuraġġ biex nibqgħu nimbuttaw dal-programm ta' bidliet il-qudiem dak l-1000 proposta, nibqgħu nimbuttawhom il-qudiem. U għalhekk illi bħala tim in-nies f'dawna u tawna l-fiduċja tagħhom biex nibqgħu nimplementaw dan il-programm ta' riformi flimkien.